Fiċ-Ċentru Ewropew tal-Konvenzjonijiet fil-Lussemburgu, Malta ħadet f'idejha l-Presidenza tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa għas-sitt xhur li ġejjin. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala President tal-Kumitat tal-Ministri, id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg qal li l-prijoritajiet ta' Malta huma ċari u x-xogħol fuqhom se jibda immedjatament. Waqt li Malta ngħatat il-Presidenza, id-Deputat Prim Ministru Malti indirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien mad-Deputat Prim Ministru tal-Lussemburgu Xavier Bettel u Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ministri Alain Berset. Għad-domanda ta' TVM News, Dr. Borg qal li din il-Presidenza fis-60 anniversarju ta' sħubija ta' Malta fil-Kunsill tal-Ewropa hija mument storiku ieħor għall poplu Malti u turija tal-impenn dejjemi tal-pajjiż lejn il-multilateralizmu u l-prinċipji fundamentali ta' din l-organizzazzjoni. Għandek ukoll l-isfidi fil-komunitajiet tagħna, dawk li jitkellmu fuqhom in-nies u dawk li jaffettwawhom. Il-vjolenza, vjolenza domestika fuq in-nisa, it-tfal u hawnhekk nerġa' nieħu spunt speċjalment fuq l-abbużi sesswali manka dak li għandu x'jaqsam it-tfal Ukreni. Immanka żgħażagħ. Għandna eżempji pożittivi x'inwasslu lil sħabna l-Ewropej kif iż-żgħażagħ jistgħu jipparteċipaw biex ikunu parti mid-deċiżjonijiet li nieħdu illum mhux fil-futur. U għaldaqstant beħsibna nipprioritizzawhom u nwassluhom matul dawn is-sitt xhur tagħna. Dr. Borg qal li matul dawn is-sitt xhur se jiġi ċelebrat il-75 anniversarju tal-Konvenzjoni Ewropea Drittijiet tal-Bniedem u tenna l-bżonn li din tkompli tiġi salvagwardjata e kif iddiskrivija bħala l-aqwa kumpass legali u morali kontra l-isfidi kurrenti. Id-Deputat Prim Ministru tenna l-appoġġ ta' Malta għall-Ukrajna u qal li b'mod tanġibbli Malta se tkun qed taħdem favur paċi komprensiva, ġusta u dewwiema. Matul il-konferenza żied jgħid li d-dinja għaddejja minn żminijiet li sejħilhom delikati u għalhekk qal il-Presidenza titmexxa baqal. Din fil-fatt hija raba darba fl-istorja li Malta se tkun qed tmexxi dan il-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill Ewropew. Fl-laqgħa li kellhom hawnhekk fil-fatt id-Deputat Prim Ministru Malti Ian Borg qal lill-kollegi Ministri li Malta qed tħoss sens ta' responsabilità u anke onur li issa tinsab fit-tmun ta' forum daqstant importanti. Massimo Oksisa għal TVM News mill-Lussemburgu.